Eżis semmija nilqawkom mal-programm ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum għandi miegħi l-ekonomistu bankir Dr. John A. Consilio u l-ġurista lingwista Dr. Alan Xwireb. It-tnejn kitbu dwar l-ekonomija politika u l-filosofija politika bil-Malti. Se nkunu qed nitkellmu magħhom dwar il-kodba tagħhom riċenti mhux iżda aktar minn hekk dwar is-sem importanti li taw għad-diskors ekonomiku u politiku bil-lingwa Maltija. Kif intom, Dr. John? Jiena tajjeb, nispera li inti tajba. Jiena tajba, grazzi, u inti, Dr. Alan? Jiena grazzi tajjeb ħafna u nsellimlek u nsellem is-semmija tiegħek u lil John ukoll. Nsellimlek Alan. Insellmulhom. Xtaqt nibda l-ewwel b'osservazzjoni ġenerali dwar il-kodba tagħkom, partikolarment dwar il-ktieb ta' John Ekonomija għal kulħadd u l-ktieb ta' Alan Riflessjonijiet dwar il-ġid komuni. It-tnejn li intom temnu fl-importanza li l-ekonomija u l-politika jaqdu lill-individwu u jaslu għandu b'mod li jifhimhom. Kieku jkolli nistaqsi xi karatteristika il-kodba tagħkom b'dan il-mod. Issemmu li waħda, forsi John tista' tibda inti. Iva, hemm sa nsemmilek hekk tippermetti li nofs sekonda rrid nesprimi kelma ta' solidarjetà ma' kittib ieħor tal-Malti ma' Alex Farrugia li propju dolodu qrajt bid-deċiżjoni verament tal-missħija li ttieħdet fil-European Union fejn dana ġi ċensurat biex ngħidu hekk tal-li liberament għażel publisher li jidhirlu u nieqafem huwa dritt ta' kull awtur li għażel il-publisher li jidhirlu u tispjaċini ngħid li jien li nsapporter kbir tal-European Union imma f'din il-ħaġa sar żball kbir. Ħaniġi speċifikament tal-mistoqsija tiegħek dwar il-ktieb tiegħi Ekonomija għal kulħadd li dana kien inkiteb fl-1973 illum maġbaqa kopji tiegħu kien u naħseb li għadu sal-lum l-uniku basic textbook dwar l-ekonomija bil-Malti. Kien twieled in konsegwenza ta' serje ta' programmi fuq il-Rediffusion dak iż-żmien u Viktor Kulina li kien dak iż-żmien head of program ta' Rediffusion kien ħeġġiġi biex nistampah. Minn dak iż-żmien law narġa' ngħid ma nkitbu l-ebda kodba li naf bihom jien almenu speċifikament fuq l-ekonomija bħala disċiplina per se li hija disċiplina li toffri skop wiesa' għal diskussjoni u kitba ta' ċertu kalibru. Illum ma naħseb li hawn ħadd li huwa koraġġuż biżżejjed li jidħol għal diskussjonijiet profondi dwar l-ekonomija u dwar id-diversi aspetti tagħha. Sena l-oħra u hawn nirringrazzja l-publishers tiegħi il-Farasha Publishing, mod speċjali l-Joan Mikallef, illi dina b'kuraġġ kbir, ngħid jien, b'kuraġġ kbir, aċċettat li tippubblika dal-ktieb tiegħi l-ekonomija fil-sien ix-xjenza u l-filosofija u anke li semmi l-ewwel jurik illi mhux exactly bedtime reading, hija serje ta' 10 jew 11 diskussjoni dwar temi diversi fl-ekonomija u jiena f'dan il-ktieb niddiskuti pereżempju il-funzjoni kostruttiva tal-ekonomija politika. Issa da terminu ekonomija politika irridu noqogħdu attenti ħafna għaliex huwa dispjaċir kbir tiegħi li ngħid illi ħafna mill-politiċi Maltin jipperoraw u jippronunzjaw ruħhom kontinwament dwar l-ekonomija u niddubita ħafna kemm minnhom qatt qraw ktieb ta' ċertu ħsieb dwar l-ekonomija. Il-terminu ekonomija politika wuret nieħ minn dawk li kienu l-ekonomisti klassiċi, il-classical economist, li fl-oriġini tagħhom dawna ma kienux ekonomisti, kienu politiċi, kienu saċerdoti, kienu do-gooders, kienu nies ċertu funzjoni fis-soċjetà, imma kienu jesponu il-viżjoni tagħhom għal mhux biss it-taqsim aktar ekku tal-ġid, billi emissu ma' temi
ekonomiċi. Allura jmissu mad-demografija, jmissu ma' kif jopera s-suq, jmissu mal-istituzzjonijiet li għaddu deċiżjonijiet ekonomiċi, eccetera. U jiena derli li għandi nidħol bċertu kuraġġ u paċenza għax dan għadhom nikbu xi 10 snin jiena biex nikteb dal-ktieb u fl-aħħar wasalt insomma rixtu. Bissejt użajt u dan importanti fil-diskussjoni ġenerali dwar dan il-ktieb, użajt anki referenzi kontinwi għal żewġ disċiplini oħra illi l-intellettuali għandu jsib illi jgħinuh biex jifhem il-ktieb. Użajt eżempji mid-dinja tal-xjenza, mod speċjali l-inġinerija, u anki il-filosofija. Dwar l-ekonomisti filosofi nistgħu nitkellmu aktar quddiem. Issa dan għal-ktieb ġie ppubblikat is-sena l-oħra fit-2022 u kienet għalija personalment kienet sena profikwa ħafna fil-publication għax pubblikajt l-ekonomija fil-xjenza u l-filosofija. L-Akkademja l-Università tal-Istudji Diplomatiċi publikat li Finance Readings for Diplomats u kelli anki publishers barra minn Malta li publikaw li ktieb li jismu Insights on Financial Services Regulation. Il-regolamentazzjoni finanzjarja hija s-suġġett li jiena nispeċjalizza fih, jiena għamilt karriera ta' 42 sena bankier u anki huwa s-suġġett li nallem l-Università. Għalissa, daqshekk, ma nafx wieġib speċifikament id-domanda tiegħek. Wieġibta tajjeb ħafna. U inti, Dr. Alan, speċifikament fil-ktieb tiegħek riflessjoni dwar il-ġid komuni, xi karatteristika dan il-ktieb? L-ewwel qed jiena m'iniex ekonomista, ġifieri John jallimni all the time fuq u suġġett kieku qed tifhem. Però naturalment missejt mal-ekonomija għax kif qalu dawn huma disċiplini li huma overlapping xi kultant. Tajb li ngħidu li dawn ir-riflessjonijiet li għamilt kienu fuq medda ta' snin. U ġifieri nista' ngħid li m'għandix metodoloġija filosofika partikolari, mużajtx il-metodoloġija it-tali u t-tali metodoloġija. Dawn huma riflessjonijiet, jibqgħu riflessjonijiet. L-ewwel nett ngħid li f'dan il-ktieb il-ġid komuni huwa ppreżentat bħala bilanċ li jrid jinħoloq bejn il-ġid intiż bħala benesseri ġenerali u mhux biss ekonomiku, hawnhekk tajjeb li nispeċifika. Individwali, tiegħek pereżempju tiegħi sewwa u ta' kulħadd, u l-ġid intiż bħala benesseri ġenerali u mhux biss ekonomiku. Kollettiv. Sewwa mhux ħanidħol fiha kif u x'fatta ma dan din hija karatteristika forsi ewlenija. Niddistingwi wkoll dina tkompli magħha malaj bejn il-ġid komuni, il-beni komuni u l-beni pubbliċi. Sewwa. Dak li qed nipprova ngħidu fil-ktieb fir-rigward illi dak li qed issemmi bħala karatteristika li nixtieq li toħroġ huwa li l-politika huwa strument sabiex tmexxi lill-komunità. Fil-fatt il-kelma politika ġejja mill-kelma polis Griega li tfisser belt jew town insomma sewwa. U allura il-politika hija mezz ta' kif tipprova tamministra lil sħabek iċ-ċittadini. Finalment il-politika hija għodda jew strument biex tagħmel il-ġid. Sewwa dak il-ġid issa jiena qed ngħidlu il-ġid komuni. Sewwa ġifieri il-ġid individwali u l-ġid kollettiv. Sewwa. Imma bħal kull strument u din nixtieq li tasal jiena jew għodda min juża irid ikun imħarreġ fl-użu tagħha. Allura anki iċ-ċittadin komuni irid jitħarreġ xi ftit fil-politika. L-indifferenza politika allura li ma tix każ x'inhu jiġri madwari hija l-għadu u din hija l-messaġġ li ngħaddi taċ-ċittadin, tad-demokrazija u tal-ġid komuni. Dan huwa wieħed mill ħafna messaġġi li nipprova ngħaddi miktib u forsi hija karatteristika prinċipali oħrajn ta'
Fl-introduzzjoni tal-ktib tiegħu Capital and Ideology, Thomas Piketty jenfasizza l-importanza tat-tixrid demokratiku għal għarfien ekonomiku u politiku, propju kif tagħmlu intom fil-kotba tagħkom. Jgħid anke li l-għarfien dwar l-ekonomija huwa importanti wisq biex jitħalla f'idejn l-ekonomisti biss. X'taħsbu dwar dan? Forsi tibda inti, John. Din l-espressjoni jew forum diversi tagħha wieħed jismagħha ta' spiss economics is too serious to be left to the economists. Politics is too serious to be left to the politicians. Nistgħu nibqgħu sejri hekk, religion is too serious to be left to priests. Fimt? Il-verità illi il-bniedem komplet huwa dak illi miegħu innifsu qiegħed ma rridx ngħid fi ġlieda imma fi sforz miegħu innifsu biex kontinwament iwessa il-viżjoni ta' moħħu dwar dak li hu kif qal tajjeb Allen il-ġid. Issa il-ġid mhu ġid qatt meta huwa kif jgħid tajjeb Allen ikkonċentrat f'idejn il-ħafna u dina għalhuwa politiċi, għalhuwa ekonomisti, għalhuwa saċerdoti, għalhuwa filosofi, għalhuwa anki inġiniera. U allura x'qed jiġri? Qed jiġri li ħafna drabi qed ikollna dawn il-konflitti illi naħsbu illi se nsolvuhom jew bl-armi jew bil-tribalizmu fil-politika, aħna biss tajjeb u intom dejjem ħażin jew viċeversa, u ma naslu qatt imkien. Is-soċjetà trid tirrealizza l-ewwel nett illi għandha bżonn issir taf aktar dwar dawn l-affarijiet. Issa jiena dispjaċini ngħid illi dana darba rajt studju jiena fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni u f'parti minn dan l-istudju kien hemm il-gradwatorja intelligenti jew tal-bniedem intelligenti dwar il-komunikazzjoni u l-gradwatorja f'dak li huma il-mezzi tal-komunikazzjoni. Din hija ironika, illi number one f'dik gradwatorja huwa l-ktieb. Imma x'insibu? Insibu li oħroġ fit-triq u iltaqa' mal-ewwel għaxar minn nies jgħidulhom isma' meta l-aħħar qrajt ktieb, sentini dina. Mela l-ewwel għandi l-ktieb. It-tieni huwa l-artikolu akademiku, it-tielet huwa l-magażin, ir-raba' il-ġurnal u nibqgħu sejrin hekk. Fimt? U l-aħħar f'dil gradwatorja f'dil table huwa t-television. Mela ħafna nies jaħsbu li aktar ma jaraw ħin qudiem it-television. Fimt? Il-verità mhix li ma tarax television, tittara television, imma skonx tara. Jiena l-mara tiegħi kontinwament tirrakkuntali l-esperjenza ta' żewġ tnejn min-nisa li kienu jiġu jgħinu għala. Li dawna kienu kważi letterati. Imma billi jisimgħu kuljum in-news tat-8 fuq ir-Rai Uno talmu Taljan, talmu l-lingwa. Mela allura hawnhekk irridu nirriorjentaw kompletament il-mod kif inħarsu lejn il-ktieb, kif inħarsu lejn il-komunikazzjoni u kif inħarsu lejn il-taqsim tal-ġid. Huma tliet temi illi u hawn fejn hu n-ness allura bejn ekonomija u politika, political economy. L-Università ta' Malta qabel ma twilet fi żmien il-professur Peter Sergio, il-Fakultà tal-Ekonomija u Kommerċjalità kien fi żmien meta l-Università ta' Malta bdiet tespandi għaliex anke l-ekonomija ta' Malta bdiet tespandi u kellu id-den li joħloq Department for Accountancy, Department for Management, Department for Banking and Finance. U llum il-fakultà tagħna hija l-ikbar fakultà fl-Università u għandna xi 12 jew 13 il-dipartiment. U kontinwament hemmhekk, mod speċjali aħna li aħna l-iktar anzjani fil-fakultà tagħna, aħna
Naħdu pjaċir nżommu l-kontatt kontinu mal-istudenti, imma naħdu pjaċir ħafna nagħmlu ir-riċerka u l-kitba u l-pubblikazzjoni. Il-kodba hemm bżonn illi nivvalorizzawhom iktar. Issa hawnhekk nispera li Ellen jippermetti li ftit sekondi oħra, hawnhekk għandi rrid nesprimi ċerta dieqa ta' qalb. Jiena għandi opinjoni dwar l-industrija Maltija tal-pubblikazzjoni tal-kodba li hija naħseb differenti minn ta' ħafna nies. Nirrikonoxxi illi l-pubblikaturi tal-kodba Malta u mod speċjali il-Konsill Nazzjonali tal-Ktib għamlu u qegħdin jagħmlu ġid enormi lill-pubblikazzjoni. Imma il-pubblikaturi tagħna kultant nibża li qegħdin jgħixu u jimirħu biss f'dik li ngħidilha jiena the world of fantasy publication. X'jimxu kodba tal-poeżija, kodba tal-romanzi, kodba tad-drama, kodba tat-tfal u t-temi dejjem huma fuq id-dinja tal-fantasija mhux ir-realtà. U ma tantx issib, u għalhekk fraħtilha fil-bidu jien lil-Ġon Mikallef ta' Farraġa, ma tantx issib pubblikaturi li huma kuraġġużi biex skript su kodba fimt dwar l-ekonomija, dwar il-politika, dwar il-filosofija, fimt għandna xi ftit biografiji, u mhux xi ftit, għandna biografiji tajbin ħafna. Sergio Grek kiteb ħafna biografiji tajbin. Imma ma jistax ikun illi anki fil-konkors nazzjonali tal-ktib, il-biża tiegħi huwa li ħafna drabi il-judging panels ikunu magħmulin minn nies li ekonomija ma jkunu studjaw qatt. Kif se jġudikaw tip tal-ekonomija? Politika ma jkunu studjaw qatt. Kif se jġudikaw tip tal-tifhimni dawn huma din hija il-problematika illi l-industrija tal-ktib trid taffronta b'ċertu kuraġġ. Dr. Alan, ma nafx għandek xi żid fuq dak li qal Dr. Consilio, imma nixtieq ukoll nistaqsik jekk taqbilx mal-istatement ta' Piketty. Malaj ngħid li grosso modo b'mod ġenerali naqbel ħafna ma' John sewwa fuq kważi kollox. Però inti semmejt il-Piketty wkoll biex niġi għax naf li issa nkunu mafusin bil-ħin. Interessanti li tissemmi il-Piketty għax hawn min jiddiskrivih bħala soċjalist mingħajr il-kunċett marxista tat-taqbida bejn il-klassijiet, allura huwa interessanti ħafna politikament. Però Piketty jiddeskrivi soluzzjoni tiegħu bħala soċjaliżmu parteċipattiv, jiena ma semmejtux fil-ktieb, ma naftit dwaru. Fejn f'dan is-soċjaliżmu parteċipattiv il-kapitaliżmu gradwalment jitneħħa permezz ta' taxxa progressiva fuq id-dħul u taxxa fuq il-ġid li jintired. Interessanti dan, sewwa ġifieri jeżistu daw it-tip ta' taxxi sewwa. Biex ma nidħolx wisq fid-dettall imma fil-ktieb li semmejt inti għandu tabella fejn jgħid li din it-taxxa tkun ġon hawnhekk forsi mbagħad eventwalment mhux b'dal-programm niddiskutu din xi darb'oħra. Fejn din it-taxxa rata tkun bejn 60 u 70% fuq id-dħul u fuq is-suċċessjoni, fuq dak li tired. Ġifieri għolja ħafna. U jsejjaħlu dan insomma dat-tip ta' kapitaliżmu jsejjaħlu iperkapitaliżmu sewwa. U jgħid li dan li ġab il-problemi tal-inugwaljanza fis-soċjetà. Jiena naturalment jiena minn is-soċjalista allura diffiċli biex naqbel ma' dik il-perspettiva, però biżejjed ngħid biex ma niskreditax lil Piketty sewwa, ma niskreditax jiena nifhem xi jrid jipprova jagħmel, jiena naċċetta anki pożizzjonijiet differenti minn tiegħi qed tifhem u nifhem dik qed jippruvaw jagħmlu l-ġid ukoll. Sewwa dik nifhimha. Imma Piketty mhux daqshekk off the mark għax 60 u 70% taxxa jidhru għoljin ħafna. Hawnhekk fil-Ġermanja fejn qiegħed jiena mhux bote. Jiġifieri huwa over 50% li tħallas taxxa, tħallas taxxa għalhekk, tħallas taxxa jekk inti Kattoliku. Ġifieri finalment tispiċċa tħallas ħafna taxxa. Hemm diversi. Però li rid ngħid huwa illi mbagħad pereżempju għandu xi downsides Piketty li ġi kritikat għalihom, pereżempju il-fatt li ħallat u ġona hawnhekk ukoll nimmaġina moħħu jaħseb dik id-direzzjoni ħallat wealth u allura l-ġid ma' capital.
Jiġifieri jekk ibarhom Il-problematika ta' distinzjoni bejn wealth u income, hija problematika antika fil-studju tal-ekonomija. Għaliex kieku kelli nagħmel mistoqsija sempliċi. How rich is America? Kemm hija sinjura l-Amerika? Kemm hija sinjura l-Russja? Il-verità li ħadd ma jaf dan jew dak il-pajjiż huma grosso modo perceptions li konna ta' kemm pajjiż. Imma x'inhu huwa l-income, hemmhekk l-istorja kompletament differenti. Għaliex l-income u hawnhekk fil-kuntest tat-tassazzjoni x'se tittaxxa? Tittaxxa il-ġid jew tintaxxa id-dħul waħda. U din it-tematika tat-taxxa jiena nista' ngħid xi ħaġa għaliex għandi konnessjonijiet mad-dinja tat-taxxa għamilt 10 snin kważi mħallef tat-taxxa ta' Malta jiena. Kont niġġudika l-appelli kollha tal-income tax Malta, jiġifieri u għadni sal-lum involut f'ċerti boards tal-income tax, eċetera, eċetera. U l-problematika tat-taxxa mhix faċli solvija. Hemm ħafna diskorsi u hija marbuta anke ma' dak li semma tajjeb Ellen ħafna wkoll ir-referenza għall kapitaliżmu. Il-kapitaliżmu kien magħna u naħseb li se jibqa' magħna għal dejjem imma l-istudjużi tal-istorja tal-ekonomija sartik ukoll l-ekonomija frantumat ruħha. L-ekonomija frantumat ruħha f'ħafna disċiplini oħra. Li jien immur fuq xaħat najlu t-tixtabli għaj li ekonomista ma għalli xejn. Inti demografer, inti market economist, inti development economist, inti xid. Bħal meta tajli ġaħat għaj l-tabib, najlu tabib jiġifieri GP, jew specializzajt. Issa, fil-kontest tal-istorja tal-ekonomija, kif evolva l-kapitalizmu, we have not seen the end of the road yet. Fimt, bħalissa għandi ktib ieħor, draft ta' ktib ieħor qiegħed għand Joanne Mikallef tal-Farraxa u ngħid u ktib dwar unemployment and the third capitalism. Jiġifieri diġà wassalt il-kapitaliżmu fit-tielet fażi u naħseb illi m'iniex tal-aħħar min jaf kemm għad iridu illi jaraw ġen. Issa, da kollu wassalni għall-idea li rrid wassal illi semmejna l-Piketty u Piketty huwa wieħed minn grupp ta' kittieba oħra illi qed jagħtu bixra ġdida lejn kif nsemmu l-ekonomija. Pereżempju nsemmilek lil John Harvey li kiteb dal-ktieb Contending Perspectives in Economics. Dawn huwa t-tip ta' diskussjonijiet fejn wieħed irrid jimraħ u jistudja u jaqra u jikteb. John, fl-aħħar ktib riċenti tiegħek li pubblikajt fl-2020 l-ekonomija fil-sin ix-xjenza u t-teknoloġija tistqar li wieħed mill-għanijiet tiegħek kien li twassal il-potenzjal tal-insin tagħna fid-direzzjoni ta' ħsieb u raġunar sostanzjalment aktar profond dwar ix-xjenza ekonomika. It-tema tal-lingwa tmissa inti wkoll Alan fl-introduzzjoni tal-ktib tiegħek dwar il-ġid komuni. L-ewwel net, John u Alan, liema lingwa tiġikom naturali li bija tikdbu dwar l-ekonomija jew il-politika f'dan id-dawl, x'inspirakom tikdbu bil-Malti? Forsi tibda. X'inspirani bil-ikteb bil-Malti, għax l-ewwel net il-Malti nħobbu ħafna, imma jiena fortunat biex ngħidlek illi minn tista' temminni din is-senarju u semmija għassejemluni. Jien sakemm kelli isut minn snin 10 snin id-dar qatt ma smajt kelma bil-Malti. Għaliex għax missieri kien ta' nisel Taljan u d-dar aħna bit-Taljan konna nitkellmu, skola primarja kienu jgħallmulna l-Ingliż u t-Taljan u mhux il-Malti, imma llum jien il-Malti, l-Ingliż, it-Taljan u sa ċertu punt anke l-Franċiż inħaddimhom b'ċerta faċilità, m'għandix problemi. Li nikteb bil-Malti għax nerġa' ngħidlek inħobbu l-Malti u dejjem ħassejt ta' sfida li ġejja mitfuha f'wiċċna il-kittieba din is-sfida. Kif aħna nirreżistu hemm dak il-vojt, mhux vojt, hemm dak il-pont diffiċli bejn is-saffiżmu
u l-akkuratezza tal-ħsieb. Ser namlu, ser insiru skjavi tal-Malti u nitilfu mill-effett ta' dak li rridu ngħidu u jien meta tibda l-ktieb l-ekonomija fil-sinxen dina indunajt illi se jkolli nagħmel għażliet f'ħafna partijiet mill-ktieb. L-għażliet huwa ta' kif se nippreżenta ċerta sibijiet. U għażejlt ħafna drabi dik ngħidilha jien il-maltizzazzjoni. Il-maltizzazzjoni ta' ktieb fejn terminu fil-waqt li nħallih fl-oriġini tiegħu inflazzjoni titgħidilha hu. Issa mbagħad għandek supply and demand, it-talba u l-provista. Fimt? U tista' inti tiġġieled jien lejn tmiem il-ktieb, daħħalt ukoll speċi ħalli ngħidlek definizzjonijiet, sensiela ta' definizzjonijiet biex niċċara ħsibiet tiegħi li għandha fil-din. Imma għalija mi problema ta' xejn, basta is-saffisti ma jdurux fuqi u jgħidulha anki niftakar waqt li konna qegħdin nipproduċuh il-ktieb, mhux l-ewwel darba li l-produttriċi ġiet għandi tant li dijek ngħidu hekk le, ngħidilha le. Ngħidilha dik ħalliha fil-mod kif immaltizzajt tal-ħaġa. Fimt, tmissilix, tipprovax tneħħi li dak li ħloqt jien, it-terminu li ħloqt jien, illi, u dan importanti li jidħol jiffittja ma' trend tal-argument, għaliex għax jekk inti fl-interess tas-saffizmu, tbiddilli it-trend u s-saħħa tal-argument, purament biex ngħid li użajna l-kelma Maltija, hemm is-sogru li nitlef mis-saħħa tal-argument ekonomiku, tal-argument politiku hekk hemm bżonn. Dr. Alan, forsi mill-każ tiegħek. Yes, nikkondividi pjenament dak li qal John. Jiġifieri jien għaddejt mill-istess fażijiet li għaddaw, mill-istess diffikultajiet li għaddaw. Għalija irrid ngħid kien ikun iktar faċli, ma jfissirx li kien ikun iktar pjaċevoli, ma kien ikun iktar faċli li nikteb bl-Ingliż. Anki minħabba l-affiljazzjoni tiegħi mal-Filsok ta' Oxford, sewwa, ġifieri naturalment jien imdorri iktar nikteb bl-Ingliż u r-riċerka kollha anki ta' John probabbli hija b'lingwa li mhix il-Malti. Dak li jkollok ippubblikat fl-academic papers barra u fl-academic journals dak bil-fors bl-Ingliż tikbu. Dak kollu bl-Ingliż. U għalhekk kelli nitqabad, però jiena ddeċidejt li nikteb bil-Malti għaliex nemmen u ngħidha fil-ktieb li pajjiżna għadu nieqesu minn dan it-tip ta' kontribuzzjonijiet. Appuntu. Nemmen b'saħħti kollha li fil-ġejjin hija jiddispeċina bħala poplu, sewwa, u li ma nkunux arafna tempestivament kemm hija importanti l-lingwa tagħna. U ħanajt waħda bl-Ingliż. If you don't use it, you will lose it. Għaliex dak li qed jiġri fil-fatt kulħadd qed juża aktar lingwi oħrajn u ġifieri waħda poplu żgħir wisq biex naffordjawha din. U nixtieq nirringrazzja, qed tippermettu li nixtieq nirringrazzja malaj lill-kap tal-unità tiegħi illi ħeġġiġni intuittivament sewwa illi mmur kontra allura dil-grain illi nikteb bl-Ingliż, ħafna qalu nikteb bl-Ingliż għax aħjar, għax iktar rispettabbli pereżempju, għax iktar faċli wkoll. Sewwa iktar ħadbati inqas. U maħabba tal-qal John. Imma jiena nixtieq nirringrazzja lil Joe Clark illi ħeġġiġni anzi biex nikteb bil-Malti. Jekk tippermettili f'din l-aspett, tistaġeb kemm ċerta tematika jew ċerta branka ta' kitba u riċerka tidħol għaliha b'ċertu mod. U mbagħad issib li wara li tkun għamilta tista' tgħaddi għal ċertu refining. Jiena waħda mill-areas li nispeċjalizza fihom hija l-istorja bankarja ta' Malta. L-ewwel complete history tal-istorja bankarja ta' Malta ktibtu kien History of Banking in Malta kien ġie publikat fit-2006. Sena wara li ġie publikat dan, jien ġejt mitlub mill-PIN biex nerġa' nippubblikah imma bil-Malti. U għadt din sfida u dħalt għaliha u għamilta.
kienet anki l-opportunità biex nġib ftit aktar dak li sib tal-ewwel ktieb nwessaw u din l-istorja bankarja ta' Malta spiċċajt ktibta oriġinarjament bl-Ingliż. U mbagħad bit-Taljan kien hemm publisher ta' journal Taljan tal-Amieri bl-Ingliż, bil-Malti, u bit-Taljan. Fimt? U wara ġew kotba oħra, publishers ta' barra, spiċċajna niktbu mill-istorja bankarja ta' Malta, spiċċajna niktbu ma' żewġ akademiċi oħra u għed kollega tiegħi fil-Banka d'Italja u fl-Università ta' Murcia u fil-Spanja, spiċċajna niktbu Banking and Finance in the Mediterranean. Jiġifieri, dawna, x'qed nipprova ngħid l-urik li titlaq minn ħsieb u mal-medda ta' żmien u dipendenti mir-reazzjonijiet u minn nies li tiltaqa' magħhom u il-ħaġa tevolvi, tikber u tisbieħ. L-aħħar mistoqsija għalikom għax qed naslu fit-tarf tal-programm. In-nuqqas ta' kitba ekonomika bil-Malti taħsbu li xekkel il-mod kif il-poplu nnifsu jaħseb dwar l-ekonomija u dwar il-politika, għaliex huwa importanti li l-lingwa Maltija titwessa biex tilqa' fiha id-diskors importanti dwar l-ekonomija u l-politika. John. Ir-risposta żgħira u sempliċi hija iva. Naħseb li xekkel. M'għandniex dak li ngħidulu għarfien popolari ta' ċerti anke kunċetti bażiċi tal-ekonomija. Pereżempju, kemm nies f'pajjiżna jafu li deċiżjoni ekonomika perfettament tajba u tajba dejjem u f'kull ċirkostanza ma teżistix. Ma teżistix. Kull deċiżjoni ekonomika għandha l-upside u d-downside tagħha. Mela, dik hija issa biex nelbu din id-diffikultà x'irridu nagħmlu, irridu nikdbu iktar, nikdbu bil-Malti, forsi wasal iż-żmien l-ekonomija għal kulħadd jerġa' jinkiteb u jerġa' imma llum id-dubita għax baqalix is-saħħa biex nagħmilha biċċa xogħol. Imma iva jiddispjaċini ngħid illi u anke għaliex għax jiddispjaċini ngħid il-kitba ta' ħafna ġurnalisti dwar l-ekonomija hija ikkulurata u nafhem. Dr. Alan, għalfejn taħseb li huwa importanti li l-lingwa Maltija titwessa biex tilqa' fiha diskors importanti dwar il-politika u l-ekonomija? Naħseb bil-maqlub tal-ekonomija, l-politika f'Malta ssir ħafna bil-Malti, fil-ġurnali ssir bl-Ingliż ukoll. Jiena naħseb imma li mbagħad meta tiġi biex tinkiteb tajjeb li ssir bil-Malti wkoll. Għaliex dak kwistjoni ta' amor propju. Jiġifieri mhux il-Ġermanja illi ussib il xaħat jikteb bl-Ingliż biss u ma jiktebx pereżempju bil-Ġermaniż. Jiġifieri jiena naħseb biex inżommu dak il-pont ħaj jew nerġgħu nibnuh mal-pubbliku tajjeb illi nagħmlu sforz ġenwin u kbir biex nużaw u nispjegaw termini politiċi bil-Malti. Kif qal ftit John ukoll għall-ekonomija. Naturalment dan huwa proċess twil u mhux se jseħħ minnhom għal-għada, ma dan kollu rridu nibdew minn x'imkien. Grazzi ħafna Dr. John u Dr. Alan tal-li għaġobkom tatuna din l-intervista u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħallum ġimgħa.